Martin Galea kompla jirrakkonta dak li għadda minnu fil-Libja. F'intervista ma' The Malta Independent Galea tkellem dwar kif fil-post fejn inżamm iltaqa' ma' ostaġġi barranin li kienu ilhom miżmuma aktar minnu, saħansitra għal aktar minn 60 jum. Wara li nhar il-ħamis irrakkonta l-ħtif, il-ġimgħa tkellem fuq il-mument tal-ħelsien. Reġa' sostna li ma kellux idea ta' min ħatfu u kif dan seħħ. Żied li meta wara jiem miżmum daħluh fil-karozza b'wiċċu motti, Galea kien ċert li bijaw. Iżda l-kontrarju ta' dak li ħaseb, din il-karozza ma qarbitux lejn it-tmiem ta' ħajtu, iżda waslitu għat-tmiem tal-kapitlu ta' din l-istorja traġika. Fehem dan x'jinsema l-passiġġier tal-karozza jtenni l-kliem int meħlus. Galea spjega kif minkejja li ma natax id-dettalji ta' fejn ħaduh, ingħata l-opportunità li jagħmel telefonata. F'dal-ħin ċempel lil martu su. Midrub wara 11 il-ġurnata ostaġġ Galea kellu bżonn għajnuna biex jimxi u jinħasel. Kontra l-volontà tiegħu dak il-lejl Galea għattaw f'ċell oħra. Mbeżza mill-possibilità li dan seta' jitħalla maqful fiċ-ċella żmien twil, Galea jiddeskrivi s-soljef li ħass meta fit-3:09 filgħodu irċieva telefonata mill-Konslu Malti Marisa Farrugia. Fisser kif dal-ħin it-tama li jerġa' jirritorna Malta s-saħħet għaliex kellu konferma li l-Gvern Malti kienet jaħdem biex iġibu lura f'pajjiżu. It-tnejn wara nofsinhar karozza li fiha kellu membru parlamentari Libjan ġabret lil Galea u waslitu l-konsolat. Bil-konsolat Galea u Farrugia telqu għall-ajruport fejn kienet jistennihom ajruplan tal-Medavja mibgħut mill-Gvern Malti. Madankollu Galea nżamm l-uffiċjali tal-immigrazzjoni għaliex ma kellux passaport u dokumenti. Malli solva dan l-intop it-tnejn telgħu fuq l-ajruplan u ftit ta' minuti wara waslu Malta. Lura Malta Galea ntbagħat l-isptar Mater Dei għall-kura. Galea jgħid li l-sfida li jmiss ili hu martu jerġgħu lura għal ħajja normali. Minkejja dan din l-esperjenza qarsa li temmet b'wiċċ il-ġid żgur li se tibqa' stampata fl-istorja tiegħu u f'ta' Malta.